Kultant rridu nieqfu naħsbu daqsxejn dwarha. Naqbel ħafna miegħek u jiena ħobb ngħidilhom restrizzjonijiet bla bżonn. Mela pereżempju kien hemm fed ngħidula ġifieri qlajja fejn jidħol l-ikel pereżempju li timxi skont it-tip ta' dem li għandek. Di saru studji fuq aw sabu li m'għandax taqsam xejn. Biex nispjegawha ftit, mela pereżempju immaġina jkun hemm statement li jgħidlek il-Maltin mhux suppost jiklu frawli pereżempju. U tajt possibbli l-Maltin kollha allura ma jistgħux jiklu frawli. Ara kemm aktar assurda min jaf kemm il-biljuna nies li għandhom pereżempju it-tip ta' dem tagħhom O positive illi daw kollha ma jistgħux jieħdu ħalib. Għax waħda mill-feds li jgħidu li min huwa O positive l-aħjar ma jieħux ħalib. Fil-fatt saru studji u sabu li m'għandax taqsam xejn imma huwa l-individwu skont x'intolleranzi jew allerġiji għandu pereżempju. Imma kif joħorġu dawn l-affarijiet? Kien hemm sfortunatament kien anke tabib illi kien ħareġ dak li jkun iktar ikollu fiduċja f'dak li jgħid tabib partikolari imma ġiet studjata għalhekk isiru studji fuq in-nies u sabu li di mhijiex vera. Mela dik hija waħda. Mela m'għandekx għalfejn tirristretta ruħek skont it-tip ta' dem. Dik number one. Li ħajottu li ma jgħodx huwa il-preferenzi tiegħek u din nixtieq illi tkun in-number two. Tinnegax ġifieri tippruvax tinsa il-preferenzi tiegħek personali. Jekk jiena pereżempju jogħġobni daqsxejn laħam aħmar u pressjoni għolja m'għandix u kolesterol għoli m'għandix, nista' nieħu f'ammonti kontrollati laħam aħmar, m'għandix għalfejn ngħid ħa nagħmel dik it-tip ta' dieta ara fejn il-laħam naqtaw għal kollox. Again, jekk ikun hemm kundizzjonijiet mediċi, ħanimxu ma' nidina tabib, ma' nidina dietitian, eċetera, ma b'mod ġenerali jiena għandi importanti nagħti ħafna każ ta' xi jogħġob lili għax biex tkun xi ħaġa li nibqa' nagħmilha tul ta' żmien Dorjen. Ma sarx tkun xi ħaġa li qed nagħmel affarijiet li jdejquni l-ħin kollu kważi. Ma tibqax tagħmilhom tabba. Għax tagħmilhom u tolli u jaħasra. Tiġi boring. Tiġi boring u l-provi huma ċari studji saru ħafna illi hemm ħafna ikel li anke huwa naturali huwa tajjeb għalina illi nistgħu nibqgħu nidu tul ta' żmien. M'hemmx għalfejn eliminaw gruppi ta' ikel bħalma ngħidu pereżempju daqshekk kilt laħam, daqshekk kilt carbohydrates jaħasra jekk hemm bżonn jew jekk trid, all right, ikkontrollhom naqqashom, imma m'hemmx għalfejn dak li qed